Iż-żieda mħabbra fil-prezz tal-fuel tfisser li b'50 € matul dan ix-xahar Xerrej se jkun qed jieħu 13 litru petrol inqas minn 4 snin ilu u b'50 € se jibdew jingħataw 9 litri diesel inqas minn 4 snin ilu. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia ifisser dawn iż-żidiet bħala sinifikanti u li se jolqtu ħażin kemm lill-konsumaturi kif ukoll lin-negozji. Dawn ma żidiet li ħolqtu lil diversi setturi tal-ekonomija ħolqtu żgur il-konsumatur. Għaliex ovvjament ħajara kif issa ħajbiddel il-consumption patterns tiegħu biex jipprovdu żieda l-użu tal-fuel. Naturalment mhux aħbarijiet sbieħ. Għal-business iktar pereżempju fejn għandek id-distributive trades illi daw iridu jqasmu bl-użu tal-karozzi jew illi x-xogħol isir anke bl-użu tal-karozzi li tkun spiża sinifikanti. Farrugia qal li anke jekk dawn iż-żidiet huma riflessjoni tal-prezzijiet internazzjonali f'pajjiżna jistgħu jittieħdu miżuri li jtaffu l-piżijiet fosthom politika holistika dwar l-enerġija u aktar effiċjenza fl-Ena Malta. Il-President tal-GRTU Paul Abela qal li n-negozji żgħar se jkollhom jassorbu dawn iż-żidiet. Bħal kulħadd meta jkun hemm daw iċ-ċaqliq u daw l-awmenti tal-prezzijiet, iħosshom kulħadd il-membri tagħna speċjalment, ħafna minnhom ikollhom jassorbu din iż-żieda. Inti għandek min li l-mezz tad-diesel huwa lejxin tiegħu. Mela kissemmi forn, il-forn bażikament biex jaħmel ħobs l-iktar li juża hija il-diesel. Skont Paul Abela żieda fil-prezz tal-fuel ġejja minn barra u mhux minn Malta, filwaqt li qal li fid-dinja xejn mhu b'xejn u esprima nuqqas taqbil ma' min qed jitlob kumpens jew sussidju, Paul Abela qal li s-soluzzjoni hija li n-nies tuża l-fuel b'aktar kawtela u għaqal. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti Tony Zara qal li din iż-żieda hija towġieħ ta' ras għaliex qed taffettwa s-sostenibilità tal-industrija turistika. Bħala MHRA tkellimna kemm il-darba mal-Gvern u spjegajnilu illi il-costs huma li huma u l-industrija tagħna qed tiġi iktar ma jitilgħu il-cost iktar tiġi mhux sostenibbli. Din hija xi ħaġa illi wieħed irid jindirizza b'xi mod. Tony Zara kkundanna l-fatt li l-Gvern impona din iż-żieda mingħajr konsultazzjoni. Aħna ma konniex ikkonsultati u aħna jiddispjaċina illi ir-regolatur kull darba qiegħed jinjora l-konsumatur u dan inħossu li mhijiex ħaġa tajba.